ekki fandi miej l-Brian Gatz li jensa pawnek mil-ġdijt sabiex ikompli fejħalla. Darba għanna kwarta, ma tantx. U l-lum kwarta għanna, fil-verità trid iktar minn program. L-ewwel qabel kollox taqt nirringrazzja li sija fora li għal darba oħra tatna l-opportunità biex nerġgħu nitgħu hawnhekk. Ekku, il-felmula. Preparat ftit iktar minn darba l-oħra anke bħala ritratti suppost din bl-ordni. Kollox organizzat. Kollox organizzat. Raddi raddi għamiltom? Le, le, le. Mela, ħanibdew. Peress li ovvjament l-aħħar darba spjegajna dwar li t-teżi tiegħi fiha madwar mit-terminu u aħna laħqna minnha biss ftit. Kellha l-opportunità li nerġa' niġi llum biex nkomplu nispjegaw ftit aktar mit-terminu li għandi u għalhekk qbad mhux ter żball 10 biex nitkellmu dwarhom ħalli żgur. U nistgħu nifhmu iktar aħjar. Aħna kellna rispons enormi wkoll u kulħadd jgħid ieħwa askont nafa di jew in-naħat tagħna ngħidula hekk, ġifieri tiskanta. Kem. Le anka ovvjament ir-raħala ħadisku. Ir-raħala bla dubju, unselmulhom u nirringrazzjawhom. U jalla ikun hawn iktar raħala għaliex sfortunatament qed ikonna skarsezza, ġifieri anka fil-majja li bdejna nnaqsu wkoll. Ġifieri hemm bżonn li. Sfortunatament qed jaqalgħu daqsxejn bissieħ. Mhux jgħidu gvern ma ndħlux f'politika, jaqalgħu bissieħ anke m'għand in-nies xkultant sfortunatament. Mellux rajna dal-filmat li ċirkola nsalmu l-majali u mawsejn il-biċċerija. Mela, kman uqtlux il-majali, daw n-nis jistaw iżarmaw, juqtlu dan. Dan huma, inti nifmek li qed li ma nidħlux politika partiġjana, imma fil-verità hija politika, il-politika li ssir fil-ħajja ta' kuljum dal-political correctness żejjed li jaf jispiċċa jsvinaqar. Jiena niddejjaqx li ngħid l-opinjoni tiegħi ċari u tondi għalija huwa ħajm żejjed ċertu diskors. Hi opinjoni għandhom kull dritt li jesprimuha bħalma nemmen li għandna dover illi l-prodott Malti nkunu qegħdin nibżgħu għalih, nedukaw aktar in-nies bih u nibdew naħdmu biex anke nesportaw. Rajt. Imma sfortunatament irridu nibdew aħna napprezzaw x'għandna. Infatti rajt film, rajt reazzjoni ta' xi raħħala minn kemm li missier ġej mill-industrija ta' ħalib. Rajt reazzjoni ta' xi raħħala li qalu mela aħna x'nagħmlu nagħlqu l-bibien. Nibdew nitfgħu kollox kif nistgħu noqogħdu nafu mingħajr ma noqtlu. Jiena l-ħolma tiegħi diskutejta ġimgħa li għaddiet ma' xi lecturers tal-hemm Kastija li t-tiġiġa sewda Maltija terġa' tidħol sew fil-kċejjen tagħna għaliex aħna qegħdin ħalsu ammonti sew biex nimportaw it-tiġiġa organika corn fed minn Franza. Meta Malta għandna xi ħaġa li hija unika, tajba immens, partikolari ħafna l-għam tagħha. Ovvjament nifhem li hija kemm xejn olja għaliex hemm rar Italja, imma jekk ir-raħal jitfa' moħħu hemmhekk nistgħu nerġgħu nkomplu nkabbru din ir-razza u. Kmux sejjer żball biex nintgħu. Jalla nibdew naraw fir-restaurants. Kmux sejjer żball dejjem mill-hemm kasta għaddejja b'proġett mis-settur tal-bidja li din it-tiġiġa u l-par insomma ta' Malta. Jibdew jiżdied suppost. Eh, jien nixtieq narhom fuq il-menu iktar. Tifhem? Imma ejja nifukaw bl-ewwel ritratt illi għandna u hemmhekk l-aqwa l-aħwa. Hemmhekk x'għandna xorrox, ġbejna, takkuna x'inhi? Takkuna, dik interessanti, dik skoprejta jien nitkellem mal-aħħala li pereżempju tara xi baqra naqgħod soppa pereżempju tkun muġuha. Issa peress li kif qed tara sew fir-ritratt iddifer maqsum fit-tnejn. Ejja. Ġieli l-infezzjoni jekk ikun hemm xi infezzjoni, ovvjament għax dawn jimxu minn fuq il-ħmiex tagħhom stess. Ġieli apparti li affarijiet jistgħu jieħduh mir-rieħ u hekk bħalma jieħduh in-nies. Jagħmlu dik li jgħidula takkuna. Ma nafx bl-Ingliż xi sejħu l-imma. Imma le forsi ikolla double meaning. Forsi għandhom kelma teknika għalija bħala l-apparat li jintuża biex ifejjaq il-bima, tifhem? U jgħidulek għamilni la takkuna, u għetlu tagħmilha takkuna x'jiġifieri. Għaliex meta jiġi biex ġili jużaw il-kelma l-istess avoja jkun qed isew id-dwiefer, ġili jużaw nijel, ma nafx għalli ma raġuni. Kelma li għandha x'taqsam proprju mannal tad-debba, ma tant tidħol l-assoċjazzjoni il-paragun bejn l-annimali jisek qed tgħid fuq is-sieq, fuq id-dwiefer. Allura jisek bla ma trid qed timmodifika
Id-difer. Allora blama. Il-lima id-difer. Et-tifem. Jgħidlek in-nirranġaw la fej ikolla mħassar, ovvjament għax ikun marit, u fil-nofs liħor jagħmlu la t-takkuna biex jittirfes fuq il-biċċa li għandu b'saħħitha. Tieħu madwar forsi ġimgħatejn titfiq, jew tinqala t-takkuna, jew tista' jkun li titmermer. Bil-passi ta' skont kemm tkun qed tagħmel saħħa fuq ovvjament bħal bini. Anke l-baqra tilbes it-takkuna. Tista' ngħaddu għal it-takkuna. Ġifieri, ma kenniex idea tagħha. Tlaqna l-dawn interessanti, daw laqas instess ma kont nafa, daw aħna nużaw il-flask, flask tat-tiben. Sewwa. Hawn min juża najlon li jmur għal-materjal. U taż-żejtun li ma nafx jekk taż-żejtun biss ma fir-riċerka tiegħi jiena tkellimt ma' persuni minn iż-żejtun li jużaw swigel. Hija vera tingħad ħafna żejtun. Interessanti ħafna. Kollha jfissru għall-istess ħaġa. Kollha jfissru għall-istess ħaġa, ġifieri fiftit jien kellimt sitt persuni. Għax kif tkellimna forsi ntajb li nfakru qabad żagħżugħ mir-Rabat u għantjan mir-Rabat Malta, żagħżugħ u għantjan miż-żejtun u żagħżugħ u għantjan mir-Rabat Għawdex. U minn sitta ħarġu bit-tlieta differenti, ġifieri għalhekk ikollok l-opportunità li tifrex iktar. Kemm ma jkollok iktar diversità. Mela, ħalli naraw ritratt. Din interessanti oħra, din da ritratt ta' baqra kien għandha kif tilet. Hawnhekk jużaw il-kelma. Anka dik anka tilet. Tilet minn twellet. Minn twellet. Dik ukoll hija tintuża aktar fid-dinja tar-raħal. Ir-raħal iktar jużaw dik wildet, pereżempju, jew ħatilet. Ekko. Qed tifhem? U il-terminu ma fir-ritratt li qed naraw anke forsi terf ti xejn demma żokra hekk li juri li għadha kemm twellet friska. It-tilaq jew tilaq, ovvjament u l-varjant ta' tilaq. Ejja. U jew tnixxef għax inti qed tnixxef mill-tilaq u tnixfu ta' fim dim kif wieled intu kollu materjal li jkun. Jew inkella tnaddaf. Għax inti qed tnaddaf minn dak il-materjal tal-plasenta u ċima li jkollha l-bima. Jifda l-proċess jissejjaħ? Ġifieri aħna qed ngħid, meta aħna tar-Rabat nużaw tilaq. Tilaq. Ostitu aħna jafu jużaw tnaddaf. Tnaddaf u tnixxef kollha termini li jagħmlu sens, ġifieri jiena t-termini jikkonfermaw kemm jagħmel sens. Dak il-lingwaġġ li qabdu r-raħala sa ta' kien minn kien, sa ta' kien wieħed ta' ħames snin forsi jibda bl-ewwel kliem tiegħu juża tnixxef jew tilaq mis-sens ta' forsi jilaq xi ġelat għax jassoċja. Sa l-iktar wieħed anzjan jgħidlek dik qed tnatfu mhux qed tilaqgħu. U jaf jista' jkun anke jmerik jgħidlek dik qed tnatfu. Però xorta waħda jfissru l-istess. Ifissru l-istess. Tlaqna l-sitwazzjoni oħra u naraw it-terminoloġija tar-raħala kif inhi. F'dan l-istadju. Din interessanti, din jekk tara ma tantx tieħu pjaċir li qed noħdu l-ritratt. Laqgħa xejn u qed ħajati bir-ras isu. U inti ħriġta l-ewwel terminu li ħajati bir-ras. Aħna pereżempju mis-siri meta konna żgħar kienu jgħidilna fejn l-irġiel titlux intom ħanidħol nagħlef jien. Għax jaħbata għalikum. Ekku, ma dik nużawa ħafna jaħbata għalikum. Ma terminu interessanti li. Aħna per eżempju, l-floor manager tagħna nistmaw sew għax jaħbata għalina l-kol. Dak it-tip, allura nużawa sew. Eżempju, tista' tuża jew aħrax, jew se jaħbata għalik. Mbagħad għandek oħra interessanti, jista' jkun aħrax li jagħmel għalik per eżempju jagħmel għal kulħadd. Jew jista' jkun per eżempju jaħbata għal xi ħadd li jkun ġdid. Għax per eżempju jkun ma tafx kif jitkessaħ jkun ma n-nisa tiegħu. Jista' jkun hekk jew għax tkun qed titħollu fit-territorju, titħollu fl-art. Inti tħallda ma jgħidlek dak jagħmilhom ovvjament il-baqar li jkun hemm miegħu jagħmilhom tiegħu. U umman jew mhux umman. Tifhem inti tħall ġdid, ara per eżempju missieri, per eżempju jew ovvjament kull raħħal ieħor. Once li jidħolu. Dak all right. Jekk titfaċċa jiena. U jgħidu stess jew x'membri tal-familja Għafu jgħet s-satajtax u għandhom ħafna il-karakteristika ta' xam. Ekku. Identifika ħafna, drabi bix-xam. Għallura,
Għavoli jkunu mill-istess familja u forsi jkunu. L-ora tkun simili. Tkun simili, xorta. Tistomatu għu. Jgħamil distinzjoni. Tistomu x-titħol, per eżempju, f-titħarbna għatalasta jgħu biex t-tej. Għas jikkalkulak. Il-laħwa. U dik il-mossa normalment t-identifika xa jgħamil l-ek xie passja u t-nej l-ura ej trabil għandek għu. Ej taħjar naqbat nġilim. Ej taħjar. Għax xa jgħabat għalik. Mela, qabel ma ninkorlaw hiż-żejjed, ħanduru għal-ritratt ieħor u hemmhekk għandna. Il-qarnita. Il-laħwa, laħwa, laħwa. Issa qed nqablu għandi ma oġġet. Ma apparat. Ma apparat li jintuża għal. Fil-ħlieb. Issa ovvjament dik ħallejta hekk jiena biex kemm jista' jkun ma nżidx dettalji żejda, dik ma kull erba' minn dawk li hemm fil-kantonieri, ma kull wieħed minnhom ikun hemm il-beżżul tal-metall li jidħol ovvjament bil-lasku ġa fih biex ma sider il-baqra jidħol lasku. Ejja. Li jaħleb il-baqra. Imma interessant il-fatt li assoċjawha n-nies, irraħħalu assoċjawha peress li għandha ħafna swaba, assoċjawha mal-qarnita. Allura pereżempju laħaq biex dejjem nuż ovvjament is-sitwazzjonijiet, pereżempju, il-laħwa kif ħelbet nidik il-baqra biex ħelbnija llum kisret l-qarnita. Pereżempju tkun tata xi daqta żewġ. U xejn min ma jkunx imdorri f'din it-terminoloġija, jgħidda x'inhu huwa sajjiet jew inkella raħħal. L-qarnita assoċjata dejjem mat-terminoloġija tal-baħar iktar milli. Dorna hawnhekk? Din oħra li bħal tan-nies inti bnidem bla xar, bnidem bla xar aħna nużaw fartas. Dina pjuttost għandha żejjed mill-bniedem, ġifieri interessanti li dik ngħidu la baqra fartasa. Bis-serjetà. Għax baqra bil-qrun. Ovvjament nużaw il-baqra għandha l-qrun. Ekku. Baqra bil-qrun. Għax m'għandix qrun. Għax ovvjament bħala prekawzjoni ċertu raħħala minn jkunu żar jinħarqilhom il-qrun. Ikun użar biex mbagħad ma jibqax ma jitlax, fejn ma jitlax, iż-żejt biex ċar madwar il-moħħ. Alright, alright. Jgħidu la baqra fartasa. Allura ma jgħidu la fartasa għax ma jkollix il-qrun. Għax ma jkollix il-qrun. Għax m'għandix qrun, mhux għax għandha ħafna. Eh, sewwa. Imma interessant il-fatt li ma li mneżżam il-qrun, mhux li mneżżam ix-xar. Imma x'forsi wieħed jgħid għax ma telalix il-qrun, allura baqgħet fartasa. Le? Ikun hemm emra testa baqar ovvjament li jkunu bla qrun. Imma roħala dik għalihom tista' seta tkienet bil qrun jew bla qrun. Xorta. Interessanti l-fatt li bħala meta nitkellmu dwar reġistru uman nużaw fartasa minn m'għandux xar. Imma f'dar każ pjuttost bil-kontra m'għandix qrun. Imneżżam il-qrun mhux imneżżam ix-xar. Interessanti. Ħafna xar. Sewwa. Mela, minn di l-fartasa għal min ħanaddu. Din interessanti. Dix tajdu la bużejza? Aħna aħattiwa forse dik tkun zejza. Għattifem aħna nużaw. Għattom taraw il-bezzu? Per eżempju, knaraw mill-laħtuman. Per eżempju, aħna nużaw zejza. Mbagħad driħ għallit. Aħna nużaw id-driħ għal-zejza. Bisser, ta' għattifem? Ara. Kifini di, kifini? Dak, per eżempju, dik l-erħanda driħ għasawa. Driħ. Waħda mill-riħ li kellna tifhem għax hu jista' jkun l-istess, jista' jkun dendel, jista' jkun tista' tkun mill-bidunet, anke jekk tkun baqra tal-ewwel, turid tkun naqam dendel naqa gof. Eġġa fakkarna baqra tal-ewwel. Baqra tal-ewwel. Għal minn ma jkunx ekku. Tifri erħa tfisser baqra tal-ewwel. Li tfisser? Li tkun għadha l-ġejja bl-ewwel wilt. Eżatt, eżatt. Interessanti li jgħidu dik għandha driħħa sewwa, jew ħadkun tidherri ħadkun sewwa, għax għandha driħ special ġieli jużaw mbagħad naqilbu qed tifhem. Alright, alright, laħwa laħwa, għaskont naf illi. Jużaw, ifhem li hemm min juża. Tużaw driħ. Kien hemm min juża sider il-baqra x'inhu rejtu ritratt, ċofrement jinużaw sajtu ritratti biex huma jispjegaw li xejdulu. U interessanti kelm oħra għax qed nipprova naqadhom kemm jista' jkun. Jgħidu la bnissewwa. Avolja, interessanti, jużaw il-fem il-maski biex jiddeskrivu l-femminil. Għax bin, inti ibben. Ibben, mhux hekk? Maskil. Ma per eżempju, ma nafx għalli ma raġun jgħidlek, per eżempju, ix-xerrej jiġi biex triminant il-bejjieħ, jgħidlu dik tattaqla lina iktar tagħha, jgħidlu għax dik bnissewwa. Jgħidlu tixnu rik per eżempju l-omma ħa. Sewwa. Ħala ħarġet. Terġan bad, mhux hekk? Għax fejn tiraħħala jidentifikawhom
Blommiet u għek. Bla dubju, imma xorta waħda bin is-sewa. Bin is-sewa. Mux bint is-sewa, forsi għax tiġi twila, bint is-sewa ma ddoqx, forsi ħabba l-fonoloġija tal-kelma biex tiġi proċess. Għajnila l-axħarte? Waqgħet itte? Min jaf, hemm għalfejn. Ma hemm ħafna terminoloġiji maskili allura fil- U ħafna terminoloġiji moħbijin fl-istess terminoloġiji. Bla dubju. Midrieħ ħanaddu għal xiex. Ħalli naraw naqra. Din interessanti, din għawek, bat, zewċ baqrin, ovvijament, differenti jidru din, mux għalfejn bħattar mal-oħra. Għandek zewċ fazijiet fil-ħajja tal-baqra, għandek il-periodu tal-nixfa, għamna jidulu. Li għedha rappresentata għal-sewdat. L-ewwel ritratt, u t-tieni ritratt għandek baqra friska, għadha twellet. Sewwa. Il-fatt li n-nixfa forsi assoċjata ma n-nixfa ta' d-driħ. Ma xek? Daw ikun hemm ħafna ma qed nipprova n-identifika l-moħħ ta' raħħala kif jaħsbu ma nassumi. Inti forsi għax tkun nixfa għax għandek ħafna. Tista' tkun nixfa ta' d-driħ peress li joqsilha ħalib appuntu biex tkun preparata biex tiġi għall-wild. Biex tagħti. Jew inkella min-nixfa ġili ħalhom ftit sera mill-ilma neqsin ħalli għax inkella ovvjament tibqa' tipproduċi. Alright. Hemm ħafna. U l-friska forsi jinnaf għax tipproduċi ħal frisk. Ġejja friska, jisek ħad friska meta tifriska ruħek, f'eżempju fis-sajf tgħid ħa noħob għall-ilma ħal friska. Jisek tirxox ta' tirxoxta, ekku, ekku. Sewwa, mela, minn dawn id-drieħ li qed naraw għal aktar. Ritratt ieħor, għalkemm naħseb illi James is-CG operator tagħna jidher li qed jidħol sew fil-mistrija jibda jaħleb wara hawnhekk. Din interessanti. Minn mill-materjal li huwa pjuttost kemm ngħid plastik huma baqgħu jużaw iċ-ċomp. Iċ-ċomp tal-baqar, din hija bħal-antika kienu jiġu. Bħal-karta tal-identità tal-baqra. Peress li fl-antik kienet tiġi ċomp tal-metal parti mill-widna kienet t-slajdja. Malta tħanna fl-Unjoni Ewropea bdew ġej. Nibna l-plastik? Ek, pal-oħrajn, u baqgħu jużaw iċ-ċomp. Ġiet iċ-ċombata. Issa, interessant il-fatt li inti meta tmur xi flok jew xi qmiż. Kollok it-tikketta. Ekko. Kien hemm min qalli dik mhux ċomp, qalli dik it-tikketta tal-widnejn. Li tagħmel sensu kollu. Tikketta tal-widnejn, jiġifieri palma l-flok ikollu t-tikketta. Tikketta, u prodott anka jiena toġobni iktar tikketta milli ċomp. Forsi wis twila. Tikketta tal-widnejn għax intom tikketta tkun tagħmel sens iktar, imma peress li sa għandha tawwalija. Tawwalija. Iċ-ċomba tibqa' ċomba. Iċ-ċomba tibqa' ċomba. Sewwa, mbagħad tiskant hemm biex immorru għal xi ħaġa li m'għandux x'jaqsam xejn marraħala, niftakar meta bdew jidħlu l-lob id-dinja tal-lob ta' u niftakar il-PlayStation pereżempju meta kienet deħlet hawn Malta u wieħed kien ikollhom dik iċ-ċumbata jew le, għax kienu jagħmlula xi ħaġa iċ-ċomba. Iċ-ċip. Iċ-ċipjata, ma kien min jirreferija biċ-ċomba bħal baqra fiha di. Mela, dan l-aħħar darba li ġejt ma kellniex ċans nispjegaw ftit għax minħabba l-ħin. Dan kien ir-ritratt, dan xtaqt nerġa' nfakru biex inwassal messaġġ lil dawk kollha li forsi mhux għax ma fiha xejn tistħi, anzi pjuttost jiena naħseb l-iktar ħaġa li kien kuntent biha li tlajt ma' missieri razzett, dan meta kont gradwajt jiena kont tkellem dwar dak ir-ritratt. Li qed tirid nieħu differenti minn dawk tal-istudios. Eżatti. Niftakar ħaġa importanti ħafna li xtaqt insemmi kont ktibt anke dwarha fuq wieħed mill-artikli tiegħi. Dakinhar missieri kien qalli frażi li ħanozza miegħi sal-mewt. Li hija? Dakinhar kien qalli xejn mwieżes minnek ibni. Bħal speċi għax dak l-oġol ta' quddiem dak l-oġol iż-żgħir li hemm fil-baxx. Kont kalli kollox pjanat fil-ritratt. Imma jisni kont imbezza biex noħorġu għal-ritratt għax dakin għarru fil f'Novembru kien daqxej ta' rieħu kesħa. Kien għadu jimmur xi ħoxir u kieħu rieħ fil-pulmun ħallik. U niftakar missieri qed tlu nixtieq noħorġu bħata, qed tlu ma nista'
U ovvjament il-bejjem daqsna importanti, ma għalli niftakar dik il-fraza, għalli xejn mhu jeżeż minnek ibni. U dak ir-ritratt niftakar biex ma ntawax spjegazzjoni biex nwassal il-messaġġ. Kienu kont fajtu fuq il-profil tiegħi ta' Facebook u sploda, u mbagħad minn hemm ħadu ħajn News Malta bħala. Bħala storja. Bħala storja u ħarġuha bis-Super One, bis kollha ħarġuha. Ekku. Interessanti minn hemm kelli l-intervista għax-xogħol. U minn hemm wieħed beda jsir naqra. Minn graduat filmat li kellu jmur għalliem, spiċċa ġurnalisti, ġifieri biex dak li jkun ma jiddejjaqx jasal għalli għandu jasal, juża metodi differenti. Jiena ma kont ktibt anke dwar dan. Ma kellix laqwa marki meta kont l-iskola, ovvjament għax kont il-basket kif nillesti minn l-iskola rħin li nitfa' fil-karozza u rħin li niġli r-razzett. Però once li inti ħdimt għal dak li tixtieq, tfoġġi l-mira tiegħek fejn tixtieq tasal. Once li għandek il-kwalifiki, inti mbagħad tista' tifrex. Jiena llum pereżempju naħdem bħala ġurnalist, insajjar xiftit ukoll ma' wieħed minn ħwiena fl-imġar biex ma nżemmux żmijiet. U saħan sitra għandi il-missieri. Il-missieri bla dubju ta' xej bħala raħal. Jiena ringrazzjak ħafna, nawguralek ħafna iktar irrieħi u anka iktar Malti illi jibqa' jiġi mifrux kif naf li hija l-ħolma tiegħek, Malti tajjeb illi jkun mifrux, żgur illi qed tagħmel żewġ xogħlijiet illi huma idoni. Il-ġurnalizmu illi bla dubju ta' xejn obbligu illi xeret il-Malti tajjeb u il-xogħol ta' raħħal illi mingħajru ma nħejxux il-kol kemm aħna. Grazzi ħafna lek Brian, mill-ġdid nifraħlek ukoll ta' suċċessi li qed tikseb.